Il-kordinatur politiku tal-Partit Nazzjonalista Jean Pierre Debono qiegħed iwaqqa lill-Partit Nazzjonalista Fil-Baxx. Hekk iddikjara l-viċi kap nazzjonalista Robert Arrigo. Arrigo għamel din id-dikjarazzjoni qiebsa fuq il-profil tal-Facebook ta' Marija Portelli li kkontestat l-elezzjoni ġenerali fuq id-Distrett Għawdex. Il-ġimgħa li għaddiet is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Jgħid kellem lil Portelli sabiex iħeġġiġha tieħu s-siġġu parlamentari flok David Stellini li reżenja mill-Parlament. Dan minħabba l-fatt li l-fazzjoni tal-Kap Nazzjonalista Adrian Delija ma ridiċ lil Kevin Kutajjar jiġi elett fil-Parlament. Marija Portelli ħarġet tappoġġja lil Kevin Kutajjar u Robert Arrigo. U kiteb hekk. Ekku ġustu xieraq, għattu qatt ma kellna ninżlu baxx daqshekk minħabba Jean Pierre Debono. Il-battibek bejn Arrigo u Jean Pierre Debono ilu għaddej aktar minn ġimgħa. Il-ġimgħa li għaddiet f'botta diretta lejn Jean Pierre Debono, Arrigo għalaq billi talab għar-riżenja ta' dak li ddeskriva bħala x-xitan. Arrigo saħansitra qabbel lil Jean Pierre Debono u lil martu Kristi Debono mal-pup. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.